Dan huwa Christian li għandu 30 sena u tul dawn l-aħħar 3 snin ħajtu inbidlet ta' taħt fuq. Dan hekk kif huwa kellu Hodgkin's lymphoma li huwa tip ta' kanċer tad-dem. Christian flimkien mommu Doreen spjegaw ma' One News kif madwar 3 snin ilu beda jħoss ejja u nefħa fonqu. Fil-bidu it-tobba li mar għandhom qalulu li m'għandu xejn. B'wieħed minnhom jgħidlu biex imur għand dentist biex jaqla d-darsa. B'din in-nefħa fonqu niżlet, iżda lejja komplit u anke in-nuqqas tal-aptit tal-ikel. Wara 7 xhur dawn is-sintomi għamel diversi testijiet u wieħed minnhom ħareġ li l-kanċer infirex. Ma fl-aħħar għamilt 2, żewġ biopsies oħra u fl-aħħar ħareġ li kelli linfoma. Imma sadattant il-marda kienet infirxet ma' ġismi kollu, kelli sintomi kont biex barra l-ajja u l-aptit, kien ikolli wkoll ħassażinijat, fil-fatt kelli conferences post-mortalija u ma stajtx imur għaliha. Kienet ikolli ħafna night sweats, jiġifieri tmur torqod filgħaxija u mbagħad tqum f'nofs tal-lejl u ssib li kien nifsek għasra. Jisu xi ħadd tafalek barmil ilma fuqek, anke l-iżgħar u l-ħwiex totalment dak il-ħin irid naqbad inbidel kollox bil-lejl. Christian qalmana kif meta sar jaf x'għandu huwa ħassu f'xokk u li d-dinja se taqa'. Għalilna kif beda l-ewwel trattament u tlesta ftit wara huwa reġa' beda jħoss is-sintomi u meta ħadd test ir-riżulta li l-kanċer kien reġa' nfirex. Beda jieħu trattament iżda dan ma kienx ta' suċċess hekk kif baqa' jinfirex. Hawnhekk huwa beda jieħu trattament ieħor u nfaqqet il-pandemija. Tattant ukoll faqqat il-COVID, il-pandemija, so għamlet l-affarijiet għax iktar diffiċli wkoll għax prattikament ħadd ma seta' jiġi għandi l-isptar laqas familjari, so kont waħdi tista' tgħid, alright kien hemm in-nurses u carers u hekk li kienu support ħafna, ma xorta waħda ta' kif il-familja u hekk kienet diffiċli. Wara li għadda mit-tieni trattament, il-kanċer reġa' feċ. Għalulu li trattament jiġifieri dak li d-donatur jagħtih iċ-ċelloli tiegħu jiswa ħafna flus u hawn huwa sab l-għajnuna tal-fondazzjoni tal-Malta Community Trust Fund. U fil-fatt qaluli dan huwa pjuttost expensive, inti ġaħat qatat jinsa nagħmel jiena kont inni ħafna xhur ma naħdem, ma kellix income. Qaluli ma tabber rasek xejn, qaluli l-Malta Community Trust Fund jipprovdu tista' tapplika u they review your application u jista' jipprovdu l-fondi għal dan. U għattu mela forsi hemm tagħmu fil-fatt, it was a very straightforward process, għamilt l-application tiegħi ġiet aċċettata u kien vera serħan il-moħħ. Christian mar fi sptar fl-Ingilterra fejn għamel it-trappjant u dan kien ta' suċċess. Huwa flimkien mommu ġew lura Malta nhar il-ħadd li għadda. Tkellimna wkoll ma' Christian Doreen li qaltilna li din l-esperjenza kienet waħda tuġieħ anke li ġrat f'pandemija hekk kif Christian kien ikun f'kamra waħdu u ħadd ma jista' jżuru. Nista' ngħid li hija inkubu li ma trid il-ħadd jara li jgħixha għax hija l-ikbar daqqa kbira inti li tista' tieħu żgur li jimradlek xi ħadd mit-tfal hija l-iktar ħaġa kera li tista' tiġrilek. Anki li tispiċċa bla flus mhux daqshekk kera li jimradlek xi ħadd mill-familja separa xi ħadd mit-tfal. Christian spjegat magħna kif din l-esperjenza kienet diffiċli hekk kif warahom ħallew lil missier u waħd Christian f'Malta għal madwar sena u xahar. Hija saħqet fuq l-importanza tal-għajnuna tal-Malta Community Trust Fund, il-fondazzjoni li għaliha se jinġabru il-flus f'edizzjoni oħra tal-istrina. L-għajnuna tal-Community Trust Fund tatna it-tama u l-isperanza li Chris illum qiegħataw jista' jirrakkonta din l-istorja. Kieku ma kenniex l-għajnuna tal-Malta Community Trust Fund, kieku żgur l-istorja hija ħafna differenti.